Wara kważi ġimgħa li fija m'għamel ebda dikjarazzjoni, Richard Kakija Caruana jikser is-silenzju f'intervista ma' The Sunday Times. Intervista li komplet ħarġet fil-beraħ l-atmosfera ta' konfront qawwi li teżisti bħalissa fil-Partit Nazzjonalista. F'din l-intervista Kakija Caruana juża kliem qiebes ħafna fil-konfront ta' Jeffrey Pullicino Orlando u ta' Jesmond Mollet. Jakkużhom b'abbuż ta' poter u jiddeskrivi l-attitudni tagħhom bħala inaċċettabbli. Dwar ir-riżultat tal-votazzjoni fil-Parlament nhar it-tnejn, Kakija Caruana jagħmilha ċara li huwa rriżenja għaliex derlu li dik kienet il-ħaġa tajba li jagħmel u mhux għaliex il-Parlament ivvota kif ivvota. Jisħaq li huwa bħala ambaxxatur ma kienx kontabbli lejn il-Parlament. Huwa jgħid li se jibqa' jokkupa l-kariga ta' rappreżentant permanenti ta' Malta l-Unjoni Ewropea sal-11 ta' Lulju, 3 ġimgħat sħaħ wara li ġie sfiduċjat mill-Parlament. Iżid li mhux se jkun faċli li jinstab persuna minn floku li bħalu għandu esperjenza ta' 14-il sena fl-Unjoni Ewropea flimkien ma' dawk li huwa ddeskriva bħala ħiliet oħra. Ma' The Sunday Times, Kakija Caruana jikkonferma li wara r-riżenja tiegħu minn rappreżentant permanenti ta' Malta l-Unjoni Ewropea se jibqa' jkun wieħed mill-istrateġisti tal-Partit Nazzjonalista.